L-infermiera, il-persuna li toffri wens imprezzabbli lill-pazjent fl-isptarijiet u anke barra. Iżda ħafna jassoċjaw ħidmet l-infermiera ma' kura aktar tradizzjonali fl-isptar u ftit jiftakru jew japprezzaw fil-vokazzjoni ta' dawk l-infermiera li jispeċjalizzaw fis-saħħa mentali. Tkellimna ma' Marta Scamilleri, illi tat dawn l-aħħar kważi 30 sena minn ħajjita għal ġid ta' pazjenti illi jfittxu l-għajnuna fl-isptar Monte Carmeli biex jelbu fost l-oħrajn il-vizzju ta' droga. Spjegat li bħal kull professjoni oħra f'dan il-qasam, il-pazjent jibqa' iċ-ċentru tal-ħidma. Ma nistawx ma nagħtux każ li nżommu il-pazjent fiċ-ċentru, naqduh f'dawk l-affarijiet li jkollu bżonn, irdu npoġġu lilna nfusna fiż-żarbun tagħhom. Daw tibqa' ġorrom miegħek u il-pazjenta tgħidlek grazzi kont hemmhekk qatt tismagħha, għejn taf l-affarijiet tagħha, rajta bil-mod il-mod tiġi għall-aħjar. Dawn huma kollha affarijiet sbieħ li aħna bħala infermiera nibqgħu nġorru tul ħajjitna kollha. B'kuntrast ma' snin ta' esperjenza ta' Martes, l-infermier żagħżugħ Daniel Camilleri ilu 5 snin f'din il-professjoni u llum qed jispeċjalizza fil-kura mentali tal-adolescenti. Ħafna mill-disorders ta' saħħa mentali huma ma jidrux. Allura iktar faċli li tiġġudika l xi ħadd minn barra l ċertu behavior li jkun qed jagħmel li fil-verità ma tkunx tortament tiegħu. Kien naqsuna iktar ġudizzju u forsi jkun iżjed awareness ta' saħħa mentali u forsi nkunu nistgħu anke inneħu l-istigma li hawn fuq il-mental health. Grazzi għal pandemija COVID-19 il-pubbliku għandu għarfien aħjar dwar il-ħidma tal-infermiera. Iżda dan jispjega kif nistgħu wkoll nagħtu appoġġ lill-infermiera fl-Isptar Monte Carmeli. Min-naħa ta' saħħa mentali tittifok iżjed anke fuq l-istate tal-moħħ tal-bniedem, l-environment fejn jkun qed jgħix, tittieħu ħafna konsiderazzjoni l-ambjent kollu għax ċertu affarijiet li jkunu ishom qed jagħmlu ħażin għal dak il-persuna ikun ġej minn anke kif ikun qed jgħix id-dar. Marta Scamilleri temmet tgħidilna li minkejja l-mumenti diffiċli li jġib miegħu dan ix-xogħol, it-tbissima fuq fom il-pazjent tnessi kollox. L-appoġġ huwa importanti u kif għadt tajjeb inti min-naħa tal-familja, l-appoġġ mill-management tal-isptar, irid ikun hawn attitudni pożittiva li kulħadd jagħmel l-aħjar li jista' biex inżommu din l-attitudni biex fl-aħħar mill-aħħar aħna ngħinu dawk il-pazjenti vulnerabbli li jiġu hawnhekk jitolbu l-għajnuna u aħna lesti qegħdin hawnhekk biex nagħtuhilhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.